Il-pitch fl-Stadium Nazzjonali f'Taqali ħanifs ġdid wara 35 sena. Dan grazzi għall-investiment ta' €1,500,000 mill-Assoċjazzjoni Maltija għall-Futbol li qabdet lill-Kumpanija Internazzjonali Sisgras biex tbiddel il-pitch. Issa l-Stadium Nazzjonali qed iħaddan pitch hekk insejjaħ hybrid magħmul minn 95% ħaxix naturali. Permezz ta' dan issa l-istadium qiegħed fl-istess livell ma' oħrajn skont standards imposti mill-FIFA. Segretarju Ġenerali tal-MFA Bjorn Vassallo spjega kif issa li tlesta x-xogħol id-dmir tal-assoċjazzjoni huwa li tara li jittieħdu l-miżuri kollha għal manutenzjoni tiegħu. Pitch ta' dil-kwalità bl-installation tal-hybrid li għamilna u bil-bini mill-ġdid ukoll tal-pitch nirrikjedu ħafna iktar manutenzjoni. U ovvjament dik il-manutenzjoni tkun kostanti kull jum 24/7 u aħna outsourcjaw għalik qabbadna kumpanija l-RMGC, kumpanija lokali li tuħsib il-manutenzjoni tal-pitch, bidilna l-makkinarju kollu, għandna riżorsi ġodda wkoll, issa rridu ovvjament nieħdu ħsiebu. Vassallo spjegalna kif ħafna mill-plejers diġà għandhom esperjenza jilagħbu fuq pitch ta' dan it-tip li minħabba l-istruttura tal-ħaxix jippermettu biex dak li jkun jilgħab aħjar. Ħafna minnhom fil-livelli tat-tim nazzjonali diġà lagħbu fuq pitches hybrid. Jekk inti tqis ukoll x'għandna fil-grupp tat-Tazza tad-Dinja, Wembley fejn ħanilagħbu f'Ottubru l-pitch huwa hybrid. Ġifieri diġà ħafna mill-pajjiżi l-kbar, mhux kulħadd, imma diġà ħafna mill-pajjiżi l-kbar għandhom dat tip ta' sistemi, speċjalment fejn hemm clubs importanti jilagħbu fil-Champions League u fl-Europa League fil-fażi ta' gruppi. L-assoċjazzjoni issa qed ħares il-quddiem biex l-istadium ikun assoċjat biss mal-futbol biex bekk mhux biss ikompli jikber is-settur sportiv f'Malta, imma jiftaħ iżjed opportunitajiet għal dak li huwa turiżmu sportiv. Is-Stadium Nazzjonali nbena fil-wet f'1980, ħafna snin ilu, dak iż-żmien il-funzjonalità ta' stadium kienet stadium nazzjonali, il-fatt għandna trek, għallu ħafna avvenimenti sportivi kienu earmarked biex isiru għaw, illum l-affarijiet inbidlu u qed inħarsu lejn stadium aktar ta' futbol, b'kapjenza forsi xi ftit iżgħar illi wkoll joffri kummerċjalizzazzjoni biex l-istadium ma jintużax biss fit-tmiem il-ġimgħa iżda jintuża matul il-ġimgħa kollha.